Mitlub jikkummenta dwar il-każ Carmelo Mifsud Bonici, il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Mario De Marco inqabbad fuq sieq waħda. Tant li 50 minuti biddel il-verżjoni tiegħu darbtejn. Rapport ta' inkjesta minn imħallef żvela kif l-2011 Mifsud Bonici kien waqqaf passi dixxiplinarji f'każ fejn kien hemm il-mewt ta' persuna. Iżda skont De Marco dan qed ngħiduh aħna. Aċċettabbli għalik li fi żmien Gvern Nazzjonalista kellna Ministru li waqqaf lill-uffiċjali li jieħdu passi kontra mewt ta' persuna. Dak tajdu inti li waqqaf uffiċjali milli jieħdu passi. Saħansitra De Marco żied imeri l-inkjesta u qal li ttieħdu passi. Ittieħdu passi fil-konfront tan-nies. Sorpriżi b'din id-dikjarazzjoni staqsejna x'passi huma. Hawn De Marco kellu jdawwar id-diskors. Se tgħidli x'passi ttieħdu forsi? La tgħidli li ttieħdu passi. Nur anzi jien qed ngħidlek huma missuħa passi. Joseph Muscat, huwa Prim Ministru sallaw l-aħħar kważi sentejn. Jiġifieri x'ha passi dwar dak ir-rapport. Ir-rapport dwar mewt t-immigranti kien inżamm moħbi minn Gvern Nazzjonalista u kien il-Gvern preżenti li ppubblikaħ. Filwaqt li ffaċċjat bid-dikjarazzjoni jibsa fuq id-deputat Mifsud Bonici, Simon Busuttil qed jagħżel li ma jgħidx responsabbiltà għandu jerfa'.